Hekk kif pajjiżna għaddejjin it-tħejjijiet ta' ċelebrazzjonijiet nazzjonali li se jkunu qed jimmarkaw il-50 anniversarju mill-kisba tal-indipendenza, tkellimna mal-professur u chairman tal-Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali Oliver Friġġieri dwar is-sinifikat ta' dan kollu. Wasalna l-indipendenza għax konna inna nazzjon. L-istat fuq is-sovranità li ħadna, fisser li Malta wkoll ċkejna kemm hija pajjiż b'kultura tiegħu, b'identità tiegħu, b'nazzjonalità tiegħu, in-nazzjonalità tfisser li għandek xi ħaġa komuni, lingwa, twemmin, drawiet, territorju ta' fejn tibda fejn tispiċċa. Iżda xi progress għamel poplu Malti f'50 sena ta' indipendenza mill-kolonja Ingliża. Dawn il-50 sena naħseb li tallimna kienu aktar tolleranti, aktar demokratiċi. Ninaqdu fil-familja tal-ġnus, tagħna fil-ġnus Magħquda, tagħna fl-Unjoni Ewropea, qegħdin fil-Commonwealth, ġifieri dejjem konna spalla ma' pajjiżi kbar. Fid-dawl tal-festi nazzjonali kollha li pajjiżna jiċċelebra kull sena, iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali tkellem dwar il-possibilità li jintażel jum wieħed bħala l-Jum Nazzjonali Malti. Naħseb li jew issir konċessjoni minn partit jew ieħor, partit jagħti rigali ieħor, u primarjament stażel bejn l-indipendenza u r-Repubblika. M'hemmx Repubblika mal-indipendenza. U l-indipendenza tagħna saret sjaħ saret Repubblika. It-tnejn huma komplementari għal xulxin, it-tnejn huma qed naraw jien. Friġġieri fisser li għalkemm il-kisbiet nazzjonali tagħna dejjem ġabu konfrontazzjoni, il-mexxejja politiċi dejjem għarfu jsibu kunsens biex jibnu fuq il-kisbiet tal-predeċessuri tagħhom. Malta dejjem daħlet għal xi pass ġdid b'żewġ idejjiet. You say yes, I say no, you say hi, I say hello, il-Beatles. It-tejtiva jiena ngħidlek ġifieri. Imma mbagħad wara l-konfront ikun hemm il-konsens. L-MLP ma aċċettajx l-indipendenza l-bidu, illu ma aċċetta. Prim-Ministru tagħna jagħtina eżempju kien verament aċċetta.